L-standards fl-Ewropa huma ogħla li tixħet il-ħtija fuq il-Partit Nazzjonalista hija l-ħfef ħaġa imma min għandu għajnejh miftuħin ċertament jista' jifhem għalfejn in-nomina ta' Edward Zammit Lewis fil-qrati tal-Unjoni Ewropea qatt ma setet tiġi aċċettata. Dan ingħad fl-editorjal tal-ħarġa tal-ħadd ta' The Malta Independent kif intqal il l-standards fl-Ewropa huma aktar riġidi u ogħla minn dawk li nżommu f'pajjiżna. L-editur sqar li f'Malta għandna sitwazzjonijiet fejn il-Ministri jżommu posthom anke jekk ma jżommux mal-standards etiċi għas-sempliċi fatt illi s-sistema tippermettilhom xi drabi l-għar li jista' jkollhom iwettqu hija apoloġija. Dan fil-waqt li ntqal li għad fadal ħafna xi jsir min-naħa tal-Gvern f'dak li għandu x'jaqsam dixxilpina tal-Ministri u li hija responsabbilta tal-Prim Ministru. L-editorjal jisħaq illi barra minn Malta l-kontabbilta tingħata valur u illi il-Prim Ministri mhumiex dgħajfa mal-Ministri tagħhom. Il-ġurnal fakkar illi biex qabel indirizza l-iskandlu tal-eks Ministru Clayton Bartolo kellu jkun skandlu ieħor biex jiċċaqlaq. Mill-banda l-oħra il-Ministru Clint Camilleri għadu jagħmel parti mill-kabinet minkejja illi anke hu kellu x'jaqsam fl-ewwel skandlu ta' Amanda Muscat. Għalhekk l-editur tal-Independent jisħaq illi għal din ir-raġuni il-Partit Laburista jsiba bitqila biex jaċċetta l-fatt li n-nomini tagħhom ma jiġux aċċettati barra minn xtutna. Dan għaliex hemm mentalità ta' kollox jgħaddi u meta dan ma jseħħx ifarfruha fuq il-Partit Nazzjonalista. Madankollu l-editur iddikjara li n-nomina ta' Edward Zammit Lewis qatt ma kellha ssir. Mal-Prim Ministru u l-Gvern Malti Zammit Lewis kien aċċettabbli iżda għall-Ewropa le. Sallum, kompla l-editorjal tal-Independent, il-Partit Laburista u l-Gvern ta' qabel għadhom mhux jaraw xi ħaġa ħażina illi kellna Ministru f'relazzjoni ta' ħbiberija kbira ma' dak illi llum qed jiġi akkużat illi huwa l-moħħ wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. U ma jaraw xejn ħażin illi Zammit Lewis kien pubblikament iddefenda lil Keith Schembri u Konrad Mizzi meta nqabdu bil-kumpaniji sigriti fil-Panama. Minkejja dan kollu, l-editorjal saq illi għalkemm kulħadd kien jaf li n-nomina tiegħu ma kienx se tiġi aċċettata, isem pajjiżna spiċċa umiljat.